Huma 237 il-każi ġodda ta' COVID-19 f'pajjiżna li ġew irreġistrati bejn il-ġimgħa u s-Sibt. Din iċ-ċifra tella għal 22,219 in-numru totali ta' persuni li ħadu l-virus f'Malta sa mill-bidu tal-firxa tal-pandemija fil-Gżejjer Maltin. Fl-istess perjodu ta' ħin fiequ 168 persuna biex issa huma 19,255 dawk il-persuni illi fiequ. Dan kollu tħabbar mill-Ministeru għas-Saħħa fejn ġie mħabbar ukoll li fl-aħħar 24 siegħa fortunatament ma ġew irreġistrati ebda mwiet biex bekk il-fatalitajiet tul ix-xahar ta' frar s'issa għadhom qed jammontaw għal 46 bit-total ta' vittmi f'pajjiżna huwa dak ta' 313. Bekk il-każi attivi issa żdiedu għal 2651. Dan fil-waqt li tul il-jum tal-ġimgħa nataw 2515 il-vaċċin b'total ta' 25,118 illi nataw it-tieni doża 1723 tul il-jum tal-ġimgħa. Dan kollu jfisser illi matul ix-xahar ta' frar pajjiżna reġistra aktar minn 4,300 każ ġdid b'aktar minn 1,700 fl-aħħar 8 ijiem biss. Bis-Superintendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci tisħaq li din iż-żieda hija frott il-varjant tar-Renju Unit illi issa qed jiġi trasmess ukoll fil-komunità. Diversi raġunijiet għalfejn ikun hemm din iż-żieda fosthom prinċipalment qegħdin naraw li hemm l-impatt ukoll tal-varjant. Il-varjant tal-Ingilterra li sa issa minn numru ta' testijiet ta' genetic sequencing li għamilna sibna li sa issa għandna 61 każ tal-Renju Unit varjant u barra minn hekk ukoll aħna qbadna random sampling tal-testijiet pożittivi li jkollna u minn dawn sibna li kien hemm 8%. Bħalissa nistmaw li b'wieħed ieħor 8% tal-każijiet li huma pożittivi jkunu ta' dan il-varjant. Dan fil-waqt li tobaw infermieri li għamlu kuntatt ma' Net News saħqu li f'dawn l-aħħar jiem l-istaff tal-ITU spiċċa taħt pressjoni enormi fejn ma' kull 6 pazjenti qed jispiċċaw żewġ l-infermiera meta suppost il-protokoll jiddetta li kollok infermier ma' kull pazjent. U ma saħqu li s-swali huma mimlija u li l-pressjoni tal-COVID-19 bħalissa qed kissirhom fejn fi kliemhom preżentament l-isptar Mater Dei qed jereq. Dan fil-waqt li s-soktaw il-kjujiet eżaġerati sabiex tingħata t-tilqima fl-istess sptar buħut jistqarru ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet kif kienu imwerwrin għal btant nies fi sptar wara diversi ġimgħat jieħdu ħsieb saħħithom u jżommu mal-miżuri ta' distanza soċjali. Intant, raba ta' persuni li ttestjaw pożittivi fl-isptar stess istqarrew kif jinsabu perplessi kif il-ġenituri tagħhom illi huma vulnerabbli tħallew fis-swali ma' pazjenti pożittivi bil-konsegwenza li ġew infettati huma wkoll. F'intervista ma' Net Live it-tabib Joe Ferriggi rrakkonta l-esperjenza tiegħu meta għamel diversi jiem irrikoverat l-isptar fħal il-mewt jikkombatti ma' dan il-virus erriedi fil-waqt li ringrazzja l-istaff kollu tal-isptar Mater Dei għal ħidma sfiqa minkejja l-pressjoni kollha u insista li minkejja l-vaċċin xorta waħda il-poplu jrid jibqa' kawt. Forsi hawn din il-mentalità illi anke ksa nieħdu l-vaccination ħansolvu l-problema. Il-vaccination is an added bonus. Xorta rridu nibqgħu bis-social distancing, xorta rridu nibqgħu bil-maskra, u xorta rridu noqogħdu imbedin minn xulxin. Dan kollu jmur kontra r-retorika tal-Prim Ministru Robert Abela fejn lura f'Mejju kien sostna li l-COVID kien jinsab warajna il l-mewġ jinsab fil-baħar u sussegwentament fil-ġimgħat li għaddew kien saħaq illi f'pajjiżna qed ngħixu f'ġenna u li minn Marzu ser nibdew għar-ritorn għan-normalità. Matana kollu għal darb'oħra, is-Sibt filgħodu reġa' biddel in-narrattiva tiegħu u ma kommettix ruħu. Minn Marzu nkunu nistgħu nibdew mixi lura lejn ir-ritorn għan-normalità. Għadek temmen illi mit-tnejn nibdew it-triq lura għan-normalità jew taħseb illi għal darb'oħra Prim Ministru erġa' jtaġġel f'diskorsok? Tifhem illi ir-ritorn il-bidu tal-irkupru ekonomiku huwa dipendenti milli f'pajjiżna jirnexxilna inlaqmu kemm nistgħu nies f'perjodu li jkun wieħed qasir. Francesco Catania, Net News.